Id-dibattitu beda bid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Anġlu Farrugia jawgura lil viċi kap nazzjonalista Simon Busuttil għal-ħidma li għandu qudiemu. Anġlu Farrugia saħaq li l-Partit Laburista ser ikun qed imexxi kampanja serena u pożittiva fejn dak li ser ikun qiegħed iwiegħed ser iwettqu. Il-gvern ta' Gonzipien li Simon huwa parti minnu u huwa kuntent li jrid jibqa'. Gonzipien wieħed u ma wettax. Il-Partit Laburista iwiegħed u jwettaq. Anġlu Farrugia qal ukoll li gvern ġdid ser ikun qed jaħdem ma' kulħadd irrispettivament mill-kulur politiku tiegħu. Messaġġ li jkuntrasta bil-kbir mal-kampanja ta' biża' li qed imexxi l-Partit Nazzjonalista fejn saħansittra bat ittri anonimi lil ħaddiema taċ-ċivil. Aħna laħan daħlu firda. Aħna mhux sa mmorru ngħidu nies morru għand tal-grocer u wifqulhom aħna minnu mur għand tal-grocer ngħidulhom morru tuqu milli tittajjeb. Għajdulhom illi aħna rridu illi ikonna it-tama u jkollna futur aħjar. Aħna hekk ngħidhom min-nies, aħna rridu illi naħdmu ma' kulħadd. Aħna anke kieku Simon nkunu fil-gvern, aħna rridu li Simon jaħdem magħna fi proġetti willing għaliex dan huwa pajjiż tagħna lkoll. Min-naħa tiegħu Simon Busuttil qal li huwa kbur li jagħmel il-manifest tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali u qal li l-gvern wettqu kollu. 4 ijiem wara l-waqgħa tal-gvern, il-Viċi Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista huwa maqut. Illum għandna sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista li huwa partit maqut. Mistoqsi jekk jaqbilx li fil-Power Station ta' Dellimara jintuża l-heavy fuel oil, Simon Busuttil qal li jaqbel ma' dan. Dan il-fuel huwa compliant, huwa skont il-livelli. Simon Busuttil baqa' jinsisti li l-Partit Nazzjonalista milux 25 sena fil-gvern. L-għonet nixtieq nfakkara illi milniex 25 sena fil-gvern. Matul il-programm spikkaw l-interventi tan-nies illi jilmentaw dwar il-problema tal-mediċini out of stock li l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek mhux qed tiffunzjona sew filwaqt li oħrajn qalu li ma rċevew qatt risposta għall-emails li bagħtu lil Simon Busuttil.